Il-15 ta' April tal-1942 fl-eqqel tal-attakki kontinwi waqt it-tieni gwerra dinjija bħallum 82 sena ilu Malta u mistrijietna ingħataw l-unur prestiġjuż tal-George Cross mir-Reġjor Sitta tar-Renju Unit. Pajjiżna ingħata dan it-titlu bħala turija ta' apprezzament lil poplu Malti u Awċi waqt perjodu ta' tbatija fejn tilef bosta minħutu, iżda xorta baqa' kuraġġuż u reżiljenti kienet l-ewwel darba li l-unur ingħata lil xi pajjiż u ġensu. F'Malta f'nofs il-Mediterran niżlet xita ta' bombi mill-qawwiet tal-assi, ġifri dawk Taljani u Ġermaniżi, minħabba l-operazzjoni fl-Afrika ta' fuq, pajjiżna kien sar l-aktar pajjiż ibbombardjat fid-dinja. Ix-xahar ta' April ta' 82 sena ilu kien wieħed qalil immens, hekk kif matulu iġġarfu diversi djar u binjiet, speċjalment fin-naħa tal-port. Bosta Maltin tilfu djarhom, bosta tilfu l-leżiż tagħhom anke taħt it-tifrik waqt li ħafna spiċċaw imorru jgħixu f'postijiet oħrajn. Il-George Cross kien beda jiġi espost fuq il-bandiera nazzjonali tagħna minn sena wara fl-1943. Felu 80 sena minn din il-ġrajja fl-2022. Ir-Reġina Elizabetta II kienet ukoll batet ittra lill-awtoritajiet f'pajjiżna ftit xhur biss qabel ħallit din id-dinja. F'dik il-korrispondenza tennit li l-qlubija tal-poplu Malti mhumma se jintesgħu qatt.